Penny Lane there is a barber showing photographs of every head he's had the pleasure to know, and all the people that come and go stop and say hello. Okkażjoni unika segwaċi tal-grupp Beatles. L-aqwa siltiet tal-grupp se jinġabru f'kunċert wieħed li se tkun tittella l-orkestra fil-Armonika ta' Malta. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it bad. Symphonic Beatles huwa kunċert li se jittella fi 17 u 18 ta' frar f'dar il-Mediterran il-Belt Valletta. Dawn id-dettalji nataw waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu li għaliha kien hemm preżenti membri mill-Fondazzjoni Qalb It-Tfal li se jkunu qed jibbenefikaw mill-fondi li se jiġġenera dan il-kunċert. Din il-fondazzjoni tgħin ġenituri ta' tfal li twildu qabel iż-żmien jew kollhom komplikazzjonijiet fl-ewwel snin ta' ħajjithom, kif spjega l-fundatur tal-fondazzjoni Roderick Kakija. Fej waqt dan il-konċert ovvjament illi kollu ħemru l-fondazzjoni Qalb It-Tfal illi se tkun qed timpenja ruħha sabiex toffri servizzi psikoloġiċi fih dan l-NPICU li huwa neonatal Pediatric Intensive Care Unit fih dan Mother Day kemm għall-istaff kif ukoll għall-ġenituri. Ta' min jgħid li dan il-unit jidħlu trabi żgħar, ġieli qed nitkellmu ta' ftit grammi, 500 gramma, 600 gramma, li sfortunatament mhux dejjem jagħmluha. Wieħed irid jifhem illi l-istaff jgħaddu wkoll minn pressjoni psikoloġika u aħna ser nkunu wkoll nissapportjaw l-istaff u kif ukoll il-ġenituri ta' dawn it-trabi fondi li se niġbru minn dan il-kunċert. Parti minn dawn il-fondi se jmorru għal-unit tal-NPICU fl-Star Mater Day li jiltaqa' b'mod regolari ma' każi ta' tfal f'diffikultà. Evelyn Attard hija om li f'Ottubru li għadda kellha bżonn is-servizz ta' dan il-unit meta t-tarbija tagħha twildet pis ta' madwar kilo minħabba li twildet qabel iż-żmien. L-għajnuna li sibt mill-NPICU hija ta' barra minn hawn, vera għajnuna, mhux li biss il-partner tiegħi u l-familja kollha u hekk. So ma nistax nirringrazzjahom iktar minn hekk. Wissa tinsab parti mill-kumitat ta' Ejwa, issa qiegħda fil-kumitat ta' Qalb It-Tfal, Fondazzjoni ta' Qalb It-Tfal. Bażikament nixtieq ngħin il-familji oħra u t-trabi l-oħra li għadin fil-bżonn. Dawk interessati li jattendu dan il-kunċert jistgħu jiksbu l-biljetti minn fuq is-sit booking.mcc.com.mt.